Senjuri, nsemmilkom u grazzi tal-jena għattumana għal ftit minuti kollox il-programm Ribna fejn naġġornawkom ta' kuljum dak kollu li qed iseħħ madwarna dejjem b'doża politika. Illum ġdid bħalma minna anka fi programmi oħra preċedenti ser nkunu qegħdin nitkellmu dwar l-ogħla istituzzjoni fil-pajjiż, il-Parlament, dwar ħidmet il-Parlament u x'wieħed jistenna minn ġewwa il-Parlament u anke mir-rappreżentanti tal-poplu tagħna. L-Oppożizzjoni Nazzjonalista minnaħa tagħha ma ddejqet xejn riċentament illi tattakka din l-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż, tattakka lis-sedja, tattakka lill-President tal-Kamra u l-Oppożizzjoni Nazzjonalista mi tiddejjaq xejn ukoll billi ittellef il-ħidma tal-ogħla istituzzjoni fil-pajjiż anke bl-atteġġament deplorabbli tagħha. Mhux bil-pulizija qed terġax tagħmel, m'għandekx il-kelma, iqaf. Hawnhekk wieħed minn 79, bdiet tiġib bħall-oħrajn. All right? Iqaf, għetlek iqaf. Se nħalli fidejn il-filmati li għandna mħejja likom ukoll, ħalli intom stess kunu tistgħu issegwu anzi fi kliem il-President tal-Kamra tar-Rappreżentanti, Angelo Farrugia, li fuq programm fuq l-Istazzjon Nazzjonali VOVA, u stess saħaq kif il-Kamra tar-Rappreżentanti, il-Parlament, is-sedja kellha tissospendi l-ħidma tal-Parlament għal 5 darbiet. Insegwu. Kamra ġiet sospiża 5 darbiet tal-mistħija, baġna. Tiġi sospiża ma jkollokx kontroll assolut kulħadd free for all. Max Mann il-President tal-Kamra tar-Rappreżentanti li tirrappreżenta wkoll is-sedja l-Speaker Angelo Farrugia li u stess saħaq kemm il-darba kellha tiġi sospiża il-Kamra. Intajb infakkarkom illi bħalissa qegħdin anke nisimgħu anke naraw ċertu atteġġjament mill-kap de facto tal-Partit Nazzjonalista, Carol Aquilina, deputat nazzjonalista li qiegħed kontinwament jattakka lis-sedja, kontinwament jattakka lill-Gvern ukoll u anke bi kliem dispreġġettiv għall-aħħar. Fatti minnaħa tiegħu Carol Aquilina meta indirizza lill-Speaker għal dan id-diskors. Tajjeb illi nfakkarkom illi suppost Carol Aquilina huwa rappreżentant tal-poplu, mhux biss rappreżentant tal-poplu, iżda jifforma parti mill-Oppożizzjoni Nazzjonalista. Però bl-ebda mod ma jsib il-kundanna tal-kap nazzjonalista tal-lum il-ġurnata Bernard Grekku. Għalhekk huma uħud illi qegħdin isejħu lil Carol Aquilina bħala l-kap de facto tal-Partit Nazzjonalista li meta niġu għassijunno minnaħa tiegħu Bernard Grek bl-ebda mod mu qiegħed iwaqqaf l-atteġġjament u l-attitudni li qiegħed jaddotta l-istess Carol Aquilina. Ħansegwu flimkienx għal Carol Aquilina f'dak li għandu x'jaqsam ma' l-Speaker Angelo Farrugia fil-konfront tal-Speaker. Insegwu flimkien. Allora, Mr. Speaker, għandek twaqqaf lill-Prim Ministru. Issa jekk inti m'intix kapaċi iżżomm il-Prim Ministru ma' dak li qed tajt grazzi. Nafu l-kox naħsbu dwar. Taħseb Huwa komment bla sens u komment ukoll illi min jgħidu ma jagħmilx ħalli nnifsu. Ekku, fi kliem il-Speaker Angelo Farrugia jiena nkompli miegħu wkoll ma' dak li qiegħed jgħid illi bl-ebda mod ma tkun qiegħed tagħmel ġieħlilek innifsek dan l-istess diskors, mhux biss fil-konfront ta' min qiegħed tindirizza dan l-istess diskors, iżda iżjed minn hekk ukoll tirrappreżenta inti miegħek innifsek. Intant jiena tajjeb ngħid li mhux qegħdin nitfgħu l-kulħadd taħt keffa waħda, u hekk jiena nirreferi għal fazzjoni estremista tal-Partit Nazzjonalista, iżda mbagħad jekk inħarsu lejn individwi oħrajn u anke rappreżentanti oħrajn tal-poplu, u hekk se nagħmel referenza għal David Agius, deputat nazzjonalista u wkoll jokkupa kultant il-kariga ta' deputat speaker fil-Kamra tar-Rappreżentanti tagħna li min-naħa tiegħu wkoll b'dak illi qal waqt il-programm dibattitu fuq l-Istazzjon 1 fejn kien qiegħed jiddibatti ma' Naomi Kakija l-wib tal-Gvern u stess ukoll beda jgħaddi ċerti rimarki u anke adotta ċertu narrattiva ta' kundanna għal min jaddotta din l-istess attitudni fil-konfront tal-Speaker għaliex il-kol kemm aħna nafu li rappreżentanti tagħna iżommu ċertu responsabilità meta jkunu qegħdin jokkupaw dak l-istess siġġu fil-Parlament. Insegwu x'intqal waqt dan l-istess programm fuq l-Istazzjon 1 dibattitu. Fir-rwol tiegħi bħala Deputy Speaker jiena xogħol li nara li nimxi ma' dawn ir-regoli. U irrid nara wkoll li ħadd fil-Parlament huwa akbar minn dawk ir-regoli. U minu mini. Dat minn membri tal-Oppożizzjoni dakinhar mhuwiex kliem ġifieri da. Minn kulħadd. Jien ma naċċetta ħadd fl-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż li ma jġibx ruħu. Ekkun kompli ma dak li qal l-istess preżentatur Manuel Mikallef, un kompli ma dak li qal David Agius ukoll, deputat Speaker tal-Kamra tar-Rappreżentanti illi int min int il-persuna mini u ġejja minn fejn ġejja aktar u aktar meta tokkupa post u siġġu fil-ogħla istituzzjoni fil-pajjiż għandha timxi mar-regoli u tirrispetta l-orders li jkun hemm u rulings li jingħataw mill-ogħla istituzzjoni fil-pajjiż u mis-sedja tal-Kamra tar-Rappreżentanti. Iżda għal Carol Aquilina, llum il-ġurnata l-kol kemm
aħna nafu li kważi qiegħed jokkupa il-kariga ta' kap de facto tal-Partit Nazzjonalista li xtajjeb ngħidu li ma jsib l-ebda kundanna minn Bernard Grech li suppost huwa l-kap tal-Partit Nazzjonalista u l-kap tal-Oppożizzjoni. Iżda l-Karola Kurina dan l-atteġġament u din l-attitudni hija waħda aċċettabbli. Fl-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż aħseb wara f'kwalunkwe post ieħor. Intant, sinjuri, grazzi mill-ġdid tal-li għattu magħna għal ftit minuti kollox fuq il-programm Qribna. Infakkarkom ukoll tibqgħu isseguna fuq il-paġna ta' Facebook tagħna fejn hemmhekk tistgħu issegwu uħud minn dawn l-istess filmati illi nħejju għalikom minn jum għal jum. Neħġiġkom tibqgħu issegwu l-Istazzjon 1 minn hawn u ftit minuti oħra nagħtu bidu għall-aħbarijiet għalissa. Grazzi u nsellmilkom.